Ir-riżors uman fih dan id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili issaħħaħ b'rekluti ġodda wara 16-il sena. Il-ġimgħa filgħodu saret iċ-ċerimonja li matula ħadu l-ġurament 61 membru ġdid. B'hekk l-ammont ta' membri fih dan id-Dipartiment issewwa ta' 180, numru meħtieġ biex tissaħħaħ il-ħidma tad-Dipartiment, speċjalment meta wieħed iqis li s-sena l-oħra saru 5,000 sejħa għall-għajnuna. Waqt iċ-ċerimonja spikkat l-ammirazzjoni tal-qraba u persuni oħra preżenti lejn dawk li tassew lesti jidħlu fin-nar biex tkun salvata l-ħajja ta' ħaddieħor. Iżda biex jaslu sawn kellhom jitħarġu b'mod intensiv għal 13 il-ġimgħa. Minn fosthom spikka David Borg Sajdon li ngħata l-premju tal-aħjar rekluta u minn hawn il-qudiem tibda l-ħidma. L-importanti li aħna li dejjem nżommu ruħna aġġornati fit-taħriġ tagħna biex dejjem kull sitwazzjoni li nsibu nkunu mħarġin sew fuqha. L-ikbar sfida li ma' kull qatt mill-istess, qatt ma tafx tassib, minn ġurnata l-oħra dejjem differenti. L-importanti li dejjem nkunu preparati għal dak kollu li jista' jinqala'. Id-direttur tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili John Rizzo semma l-opportunitajiet li joffri d-Dipartiment minn taħriġ kontinwu għal taħriġ barra mill-pajjiż u dan parti minnu mħallas minn fondi Ewropej. Il-Ministru għall-Intern Carmelo Abela irrimarka l-investiment ta' 8 miljun euro li sarraf fil-biss protettiv ġdid, 10 karozzi tat-tifi tan-nar ġodda li dalwaqt se jaslu u bidliet fit-telefonija. Fuq kollox, il-Ministru saħaq li l-veru investiment huwa dak li sar fir-riżorsa umana. Fuq kollox irringrazzja d-dedikazzjoni tal-membri l-ġodda li se jaħdmu biex il-pajjiż ikun protett mill-perikli.